It-talenti artistiċi tal-Leonard Portelli ma ġewx imxekkla mill-kundizzjoni tiegħu. L-arti tiegħu ġiet apprezzata f'diversi wirjiet f'Malta u barra minn Malta fosthom wirja bix-xogħlijiet tiegħu li saret fl-Isptar Mater Dei waqt li diversi pitturi tiegħu ġew irkantati fl-irkanti tal-Istrina. Għal Leonard Portelli l-arti hija mezz qawwi ta' espressjoni tal-emozzjonijiet li għaddi minnhom dan l-artist anzjan minħal qormi. Is-Sur Portelli ilu jpinġi għal dawn l-aħħar 55 sena. Kelli 5 snin. U baqgħet tikber miegħi, fimt? U kont naħbaq min jaf kemm ġajt missej jirrabja miegħi biex nixxi l-kolori. F'laqa emozjonanti, is-Sur Portelli preżenta lill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca pittura li jisimha Heaven in Paradise. Il-pitturi kollha ta' Sur Portelli huma magħmulin minn daqqiet qawwija li jesprimu l-ħsibijiet tiegħu kif jispjega l-psikologu kliniku Laner Kassar. Huwa self-taught artist, ġifieri tgħallem waħdu, ħareġ it-talent li twieled bih, u ovvjament l-arti tiegħu tiġi klassifikata taħt il-moviment ta' arti espressjonista u astratta. L-arti tiegħu hija arti li ovvjament tikkomunika ħafna bil-kuluri tiegħu, u ovvjament bil-mod kif jaħdem l-arti tiegħu. Juża ħafna idejh biex ipinġi u jesprimi s-sentimenti tiegħu kemm pożittivi u kemm negattivi fl-arti tiegħu. Is-Sur Kassar, parti mit-Team Art and Mental Health Group, spjega lil Television Malta li l-arti tgħin lil bniedem jieħu direzzjoni jesprimi lilu nnifsu u joħloq lilu nnifsu mill-ġdid.